Dal-proposti llum huma immirati lejn li nagħtu messaġġar lill-professjoni tal-għalliema u l-professjonijiet l-oħra relatati mal-edukazzjoni li għandna fiduċja fihom li rridu ninvestu fihom. Naħseb li ħajkun wieħed mill-ikbar investimenti f'riżorsi umani illi qatt fil-qasam tal-għalliema. Hekk qal il-mexxej Laburista Joseph Muscat meta dalgħodu ħabbar numru ta' proposti ġodda dwar l-edukazzjoni. Proposti li flimkien ma' numru oħra ta' proposti diġà mħabbra u oħrajn li se jitħabbru fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jagħmlu parti minn pjan li l-Partit Laburista għandu għal dan il-qasam. Qed jinbagħat sinjal ċar li aħna lesti u nixtiequ niffurmaw koalizzjoni mal-għalliema, mal-Fakultà tal-Edukazzjoni, mal-rappreżentanti trade unionistiċi tal-għalliema sabiex ninvestu mhux biss fi skejjel ġodda, iva li dak jkompli, imma ninvestu ħafna aktar fl-għalliema tagħna. Il-mexxej Laburista qal li ewlenin fost dawn il-proposti u li gvern ġdid huwa impenjat li jwettaq hemm loti ta' sabbatical lil dawk l-akkademiċi li jkunu jridu jkomplu jiżviluppaw il-karriera tagħhom billi jagħmlu sena ta' studju f'pajjiżna jew barra minn Malta. Dan l-istudju jkun jista' jsir permezz ta' qoti ta' leave bi ħlas mill-gvern. Hawnhekk qegħdin ngħidu illi l-kapijiet prinċipali, il-teachers, l-LSAs, il-kindergarten assistants, li ikollhom qegħdin jaraw lokal żvilupp fil-karriera tagħhom li jkun relevanti għall-karriera tagħhom u ikollhom bżonn żmien illi fija imorru jistudjaw, aħna ħankunu qegħdin lesti nagħtuhom sabbatical. Jiġifieri perjodu ta' leave bi ħlas. Meta mistoqsim il-ġurnalisti dwar din il-proposta, Joseph Muscat spjega li gvern ġdid jifissa protokoll fejn kulħadd jingħata ċans ta' darba għal dan is-sabbatical. B'hekk qal il-mexxej Laburista l-akkademiċi f'pajjiżna jkunu komplew itejbu l-kwalitajiet tagħhom bl-istudenti Maltin u Għawċin ikollhom iktar professjonisti ta' kwalità fil-qasam tal-edukazzjoni.